Il-poplu għandu dritt li jkun jaf min huma dawk in-nies fi dan il-gvern li frodaw fid-dil tal-isptarijiet. Ex-qarri kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Greff kumment il-ġurnalisti quddiem il-qorti e kif komplet tinstemma l-kawża li fetaħ il-Partit Nazzjonalista blan li jinġibu lura l-400 miljun euro li nstera il-poplu fid-dil fraudolenti tal-isptarijiet. Bħala parti minn din il-kawża l-Partit Nazzjonalista ftit tal-jimilu għamel talba biex jingħata kopja tal-inkjesta Vitis. Iżda din it-talba ma ġietx milquwa mill-imħallef Tony Abela. Dan wara l-avukat tal-Istat irreżista t-talba li saret mill-Partit Nazzjonalista tant li Bernard Greff innifsu sqar li dawn iż-żviluppi jikkonfermaw li Robert Abela qed juża lill-avukat tal-Istat. L-avukat tal-Istat illi suppost qiegħed hemm mal-Istat li suppost qiegħed hemm jirrappreżenta l-interessi tal-poplu Malti u Awċi wara biċ-ċar illi il-Gvern Robert Abela użah biex joġġezzjona għal dik it-talba. Ma jridx illi il-vittma il-poplu Malti u Awċi ikun jaf x'fiha din l-inkjesta, ma jridx illi ikollna fidejna u l-qorti kollha fidejha dawn il-fatti. Bernard Greff qal li dan kollu jkompli jikkonferma kif Robert Abela jgħid mod u jagħmel eżattament l-oppost. Intant fl-awla stess waqt li kienet għaddejja din il-kawża, il-Prim Ministru baqa' jitfa' botti partiġjani, tant li qal li qed jistenna l-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju. Iżda qabel dik il-ġurnata fis-27 ta' dan ix-xahar se tkun qed tingħata sentenza dwar din il-kawża li fetaħ il-Partit Nazzjonalista sabiex min hu responsabbli iħallas għal din is-serqa ta' miljuni minn flus il-poplu. Għal din il-kawża Bernard Greff kien akkumpanjat mix-Shadow Minister għas-Saħħa Adrian Delija, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u l-Avukat Edward De Bono.